It-tfal għandna nisimgħuhom għax huma l-futur u l-mexxejja tagħna. Kien dan il-messaġġ li enfasizzat fuq il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca waqt it-tnedija ta' ktieb tagħha Riflessjoni tal-President. Dan il-ktieb li kollu tiegħu se jingħata b'risq il-Malta Community Chest Fund Foundation huwa biografija mitfulija sal-Presidenza tagħha. Il-President ġiet deskritta minn dawk preżenti bħala Maltija u politikanta li tul din il-Presidenza tagħha dejjem ħadmet biex tgħin lil dawk kollha fil-bżonn. Waqt diskussjoni li saret, il-President ta' Malta saħqet li ħolqot l-entità President's Trust u l-Fondazzjoni tal-President għal-ġid tas-soċjetà hekk kif xtaqet li tiskopri iktar fuq x'inhi s-soċjetà Maltija. L-awtur ta' dawn il-ġabrit ta' esperjenza, Jess Saliba, għalli ktieb u nisġa taħsibijiet, rakkonti ta' esperjenza u elementi tal-ħidma tal-President tul il-karriera tagħha. Kompla jgħid li tfulita u żożita kienu ta' formazzjoni biex fl-aħħar mill-aħħar ġew riflessi fil-Presidenza tagħha. Bekk il-President saħqet biex il-politikanti jagħtu leħen u spazju lit-tfal biex jesprimu dak li jaħsbu għax huma l-futur ta' pajjiżna.